ċifri xokkanti minn madwar id-dinja, hekk kif stmat li kważi 35 miljun mara jagħmlu użu frekwenti mid-droga. Dan ħareġ minn riċerka pubblikata fil-European Drug Report għall-2017 u li kienet trattata f'konferenza nazzjonali organizzata mill-Fondazzjoni Oasi bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar u Villa Rigo. Dr. Marilyn Clark li kienet il-kellima ewlenija tkellmet dwar kif il-mod kif vizzju jiżviluppa fin-nisa u ferm differenti minn kif l-istess vizzju jiżviluppa fl-irġiel. Għalhekk għandna naraw li n-nisa jiġu offruti trattamenti bżonjużi u dak kollu meħtieġ biex l-individwu jerġa' jintegra lura fis-soċjetà wara li jkun qeleb il-vizzju ta' droga. Komplet li l-abbuż regolari ta' droga u ferm aktar komuni fost l-irġiel, għalkemm sfortunatament in-numru ta' nisa li qed jabbużaw mid-droga illum qed joqrob lejn dak tal-irġiel. Innotat it-tendenza li n-nisa jżommu l-użu ta' droga mistur minħabba li jistħu u għalhekk hemm bżonn ta' aktar kuxjenza dwar dan. Ikkonkludiet billi tenniet l-impenn tagħha biex tgħin aktar nisa jitkellmu u jieħdu trattamenti meħtieġa ħalli jelbu l-problema ta' droga. Net News tkellem għal kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi Noel Sherry dwar l-importanza ta' konferenza bħal din. L-għan ta' din il-konferenza u illi naraw ftit x'inhuma l-issues li huma marbutin ma' l-addiction u n-nisa. Fil-fatt it-titlu n-nisa u l-addiction. Id-dinja tal-addiction hija dinja sessista. U l-aims bħalma qatt u illi naraw id-diffikultajiet li jaffaċċjaw in-nisa b'mod partikolari li qegħdin jużaw id-droga. X'diffikultajiet jaffaċċjaw fit-triq u anki biex dawn jirrikorru għall-għajnuna x'diffikultajiet qegħdin jaffaċċjaw. Preżenti wkoll is-Sindku tan-Naxxar Mary Muscat Fenekadami li spjegata li il-Kunsill Lokali jikkollabora mal-Fondazzjoni Oasi. Aħna mal-NGOs nipprovaw nkunu ta' strument, aħna bħala Kunsill irridu nkunu viċini nies u naraw il-problemi soċjali li jeżistu wkoll fil-lokalità u kullimkien. Allura aħna nistidnu l-Oasi kull sena biex nkunu nikkollaboraw flimkien ħalliva niġbru l-informazzjoni u nitalmu mill-esperti li nistiednu. Din kienet it-tieni sena li konferenza ta' dan it-tip ittellet bil-kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Oasi u l-Kunsill Lokali tan-Naxxar.